Fl-ewwel tas-sena tal-2012 il-poplu Malti qam ix-xukjat bi-qtil doppju li kien seħħ f'residenza f'tas-Sena. F'dan il-każ tilfu ħajjithom żewġ persuni, dan kien Zammit missier ta' Tewmin u ġera. Wara li Claire Zammit xwiereb mart il-vittma dan kien Zammit kitbet fuq ġurnal lokali, One News ħar reazzjoni tal-kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit. Matul dawn is-sentej smajna ħafna dwar dan il-każ, iżda xejn ma ġie konkluż, bl-investigazzjonijiet mistenija jiġu fit-tmiemhom din is-sena. Ma' One News il-Kummissarju tal-Pulizija konferma li l-investigazzjonijiet kienu għaddejjin fejn bdew jiġu investigati l-fatti kollha marbuta ma' dan il-każ. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija primarjament saru b'review ta' dak kollu illi inġabar fil-kors tal-investigazzjoni. Ivverifikajna il-proċess kollu tal-investigazzjoni li kien korrett, illi nġabret l-informazzjoni kollha illi dak kien possibbli, ġew investigati dak li aħna nħossu kienu l-venues kollha possibbli f'dan il-każ. Claire Zammit xwiereb mart wieħed mill-vittmi kienet ukoll qed tgħin il-Pulizija fl-investigazzjonijiet meħtieġa dwar x'seħħ dakinhar tad-delitt. Bil-Pulizija komplet tiġbor kull informazzjoni li setet kienet ta' għajnuna f'dan il-każ. Il-każ baqa' jiġi investigat anke fil-kuntest li kull tentufa, kull informazzjoni li setat instabet u baqgħet tiġi segwita sakemm ġew iċċarati il-fatturi kollha. Il-Kummissarju spjega kif il-Pulizija se tqabbad psikoloġi forensiċi biex jaraw bliema stat taħsib u mod kienu qed jaġixxu l-vittmi. U l-unika ħaġa li nħossu li għad baqa' li ssir illi ikun hemm profil psikoloġiku tal-persuni involuti f'dan il-każ, primarjament iż-żewġ persuni mejta, sabiex bil-mezzi ħanadulek psikoloġiċi available illum, dawk li jissejħu forensic psychologists, isir profil ta' dak illi effettivament ġara u li l-speċjalisti jistgħu jindikawlna li kien l-istat taħsib u ta' moħħ tal-persuni involuti. Sadanittant Claire Zammit xwiereb kisret is-Silenzju għall-ewwel darba. F'artiklu dedikat lil memorja ta' raġel tagħha fil-ġurnal The Times of Malta spjegat kif illum il-ġurnata tapprezza dak kollu li għamel magħha żewġa. Kitbet dwar l-imħabba li dan kien kellu għaż-żewġ ulidu Tewmin li rid jieħu ħsiebhom. Claire Zammit xwiereb temmet tgħid li dan kien ġie f'din id-dinja biex jagħmel lil dawk ta' madwaru kuntenti, speċjalment lil dawk li kienu ħobb u tant eżis għalih.